Il-kumpanija Falcon Funds li tagħha Tonio Fenek huwa direttur qed tintalab trott lura miljuni ta' euro. Dan wara li allegatament il-kumpanija ta' Tonio Fenek ħadet flus minn ħalq pensjonanti Svediżi b'mod fraudulenti. Hija l-awtorità Svediża għall-pensjonijiet li qed titlob lil Falcon Funds biex tħallas mal-240 miljun euro. L-awtorità Svediża qed titlob il-kooperazzjoni sħiħa mingħand il-kumpanija ta' Tonio Fenek li diġà intefet il-barra u mhux titħalla topera fl-Iżvezja. Minkejja li l-kumpanija tad-deputat nazzjonalista tinsab fil-qalba investigazzjoni serja, Tonio Fenek għadu ma jrid jifhem għala Falcon Funds intefet il-barra mill-Iżvezja u għalhekk se jkun qed jipprova jieħu rimedji legali. Fil-fatt Tonio Fenek ġie rapportat jgħid li f'dan l-istadju Falcon Funds mhux se tirritorna l-ebda ċenteżmu. Fid-dawl ta' dan il-ġurnalista Svediża Sara Rekaberin li qed tinvestiga dan il-każ f'pajjiżha qalet li l-pensjonanti Svediżi se jkomplu jaffaċċjaw sitwazzjoni diffiċli. Wara li allegatament ħadulhom flushom b'mod qarrieqi, l-istess pensjonanti jaf jaslu f'punt fejn jitilfu flushom għal kollox. Kien aktar kmieni dan ix-xahar li ġie żvelat kif il-kumpanija li tagħha huwa direttur Tonio Fenek kienet suġġett ta' investigazzjoni serja mill-Aġenzija Svediża għall pensjonijiet. Id-dubji dwar tattiċi fraudulenti għamu wara li sar magħruf li mill-uffiċini tal-kumpanija Consument Craft ibbażata f'Alicante fi Spanja saru telefonati minn persuni mingħajr esperjenza li bdew iħajru pensjonanti Svediżi ipoġġu flushom fil-fond ta' Tonio Fenek.